Vince Gaffari għena li kien indarab meta ntlaqat minn tiri fil-limiti tal-imqabba u li kellu jkun ix-xitowlieni fil-kumpilazzjoni kontra żewġ żgħażagħ mixlija bil-qtil ta' kuġinuh, spiċċa ma' xejn peress li kellu temperatura għolja. Gaffari għena twaqqaf fil-bib tal-qorti mill-membri tas-sigurtà biex jiċċekkjaw ħaddeni fejn irriżulta li t-temperatura kienet għolja. L-Ispettur Gerzara qal li meta twaqqaf fil-bib prinċipali tal-qorti u Vince Gaffari għena ma tħallix jidħol inqalet xi ftit ta' kommossjoni. Madankollu s-sitwazzjoni kkalmat fi ftit ħin. L-Avukat Noel Bianco għan-nom ta' Vince Gaffarena ikkonferma li l-qorti li l-klient tiegħu ma natax permess li jidħol fil-bini tal-qorti. Dan ir-riżulta meta komplet il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' żewġ żgħażagħ ta' 18-il sena Owen Schembri u Leon De Bono il qegħdin iwieġbu mhux ħatja li qatlu lil Xavier Gaffarena ta' 27 sena u l-attentat ta' qtil fuq kuġinuh Vince Gaffarena ta' 17-il sena. Fil-qorti l-Ispettur Keith Arnaud sostna li meta l-għada tal-inċident Vince Gaffarena kien qed jiġi ftieħu fl-isptar ma rikellmu flimkien ma' l-Ispettur Gerzara. U dan qalilhom illi l-lejl ta' qabel kien għadda għall-akkużati fil-waqt illi kien ma' kuġinuh Xavier. Vince Gaffarena qalilhom illi kien xufier ħdejn Leon u li it-tnejn l-oħra kienu warajh. Kompla jgħid lill-pulizija illi waqfu ħall-millieri għax Owen Schembri kellu arma u beda jurijilu. Qalilhom illi kien inqala argument iżda ma kienx jaf fuqxiex. Spjegalhom kif De Bono kien sparalu f'wiċċu f'sidru fil-waqt li Schembri kien bniedem mibdul wara li ħad droga. Għal ukoll li Leon De Bono kien ħareġ mill-karozza u spara tir ieħor u ra li l-kuġinuh mixħut fuq is-sit ta' wara tal-karozza bl-akkużati jaħarbu minn fuq il-post. L-Avukat Ġennella De Marco qed tirrappreżenta lil Leon De Bono fil-waqt li l-Avukati Arthur Azzopardi u Alfred Abela qed jidhru għal Owen Schembri. L-Avukati Mark Refalo u James D'Agostino qegħdin jidhru għan-nom tal-vittmi. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mill-Ispetturi Gerzara u Keith Arnaud u s-Supretendent Joseph Mifsud.